Għat-tnejn parti mill-priedka li Pietru ta' lil-nies miġbura f'Ġerusalemm meta l-Ispiritu Santu niżel fuq il-Knisja l-ewwel darba. Għat-tnejn vers 29. L-aħwa nista' nitkellem bil-konfidenza magħkom dwar il-Patriarka David, illi sew miet kif ukoll indifen u qabru umana sa dal-jum, għalhekk billi kien profeta. U jaf illi Alla kien ħaliflu b'ġurament li qiegħed wieħed mid-dixxendenti tiegħu fuq it-tron tiegħu, ra minn qabel u tkellem dwar ir-reżurrezzjoni tal-Kristu, illi la kien abbandonat f'Ħades lanqas laħmu mara l-korruzzjoni. Dan Ġesu qajmu Alla u ta' dal-fatt aħna l-kol xhieda. Għalhekk molli fuq il-leminija ta' Alla u billi rċieva l-weda tal-Ispiritu Santu mingħand il-Missier sawwa b'dan li intom ukoll qed taraw u tisimgħu. Għax mhux David tela fis-smewwiet. Imma hu nnifsu jgħid, is-Sid qal lil Sidi poġġi fuq l-leminija tiegħi sa ma nqiegħed il-ħdewwa tiegħek mirfes għal saqajk. Għalhekk ħad tkun taf żgur dar Iżrael kollha li Alla għamlu kemm Sid kif ukoll Kristu lil dan Ġesu li intom sallabtu. Kif semgħu hekk? Intnifdu f'qalbhom u qalu l-Pietru u l-Apostli l-oħrajn, x'se nagħmlu l-aħwa? U Pietru qalilhom indmu. U ħajkun mammet kull wieħed minnkom f'isem Ġesu Kristu għal maħfra ta' dnubietkom u tirċievu l-għotja tal-Ispiritu Santu għax għalikom hija l-weda u għat-tfal tagħkom u għal dawk kollha fil-bogħod għal kull min isejjaħ lejh is-Sid Alla tagħna. U b'ħafna kliem ieħor xed u kompla jeżorthom bil-qal kunu salvati minn din il-ġenerazzjoni perversa. Amen. Grazzi Missier tal-li inti intħalt b'mod deċiżiv fil-ġrajja tagħna l-bnedmin. Ġrajja li hija waħda ta' niket, ta' elt, ta' żvijar, aħna li propjament konna maħluqin sabiex narfuk, nħobbuk, nservuk, aħna dibedna minnek u frattanti int mulej ma irmejtniex u lanqas abbandonajtna, imma fil-milja ta' żmien bat l-ibnek Ġesu imwielet minn mara li sar taħt il-liġi sabiex jifdililna li konna taħt il-liġi u biex nirċievu l-adozzjoni bħala wliedek. Minn edewwa għamiltna wliedek, xi ħaġa inkredibbli. Minn nies avversivi għalik, inti għannaqtna miegħek bistna bil-bewsa tal-imħabba eterna tiegħek. U għaddaqstant mulej tolbuk sabiex dan il-privileġġ kbir, dil-barka, inesprimibbli nkomplu narfuha, nkomplu nibnew fuqha sabiex nroddu minn ġurnata l-oħra il-frott tal-gratitudni tagħna. Għatina mulej issa widnejn li jisimgħu qalb li hawn wkoll riċettiva għal-kelma tiegħek sabiex hekk aħna nkomplu navvanzaw tul it-triq li inti ftaħt għalina, triq li twassal għal għandek. U dan tolbuh f'ġiebnek Sidna Ġesu. Amen. Sibt kwotazzjoni li ma nafux minn kitibha biċċa kitba sabiħa, xi ħadd semmija Ġesu l-inkomparabbli, Ġesu li bħalu ma ssibx. U tajtek, 2000 sen ilu twieled baby li ma kellux missier uman. Trabba u għex fil-faqar bla ma kien magħruf, qatt ma vjaġġa fit-tul. Darba biss qasam il-fruntiera ta' pajjiżu meta ommu ħaditu bħala refuġjat fl-Eġittu bħala tifel ċkejken. Ma kellu la rikkezzi u lanqas influenza soċjali. Rabatu ma kunux magħrufa u ma rċieva ebda taħriġ jew edukazzjoni formali. Fl-infanzja tiegħu ħawat sultan. Fit-tfulitu bellaħ id-dotturi tal-liġi. Fl-adultezza tiegħu iggverna fuq il-korsa tan-natura. Ħalaq il-ħobs, qajjem nies mill-mewt, fejjaq l-omja, it-torrox u l-imġidma, mexa fuq l-imwieġ u raqqat il-baħar tempestus. Iva kkura ġmiegħi kbar ta' nies bla mediċina u bla ma tħallas għas-servizzi tiegħu. Qatt ma kiteb ktieb u frattant il-libreriji kollha tad-dinja ma jesawx il-kodba li nkitbu dwaru. Qatt ma niseġ għanja jew poeżija u frattant forna it-tema għal innijiet u għanijiet innumerabbli ta' kompożituri blat. Qatt ma waqqaf xi kulleġġ,
Iżda l-iskejjel kollha flimkien ma jistgħux jiftaħru li għandhom studenti aktar minnu. Qatt ma ġabar armata, qatt ma sejjaħ li xi bniedem bil-lieva, qatt ma spara vleġġa u xkubetta, u frattant ebda mexxej ma attira daqshekk voluntieri, soldati fl-armata tal-imħabba, tal-ġustizzja u tas-slim tiegħu. Qatt ma prattika l-psikjatrija u frattant dewwa lub maqsuma u miġuwa aktar mit-tobba u l-professjonisti kollha. Regolarment is-segwaċi tiegħu jiltaqgħu flimkien biex jagħtuh qima, jitgħallmu minn għandu jaffermaw qudiemu l-lealtà tagħhom lejh. L-ismiet famużi tal-passat tal-Greċja u ta' Ruma ġew marru. L-ismiet ta' xjentisti, filosofi, kittieba, skulturi, pitturi, teologi, skulari ġew u intesew. Iżda isem dal-bniedem jibqa' jsir aktar u aktar magħruf. Għalkemm żmien fresh żewġ millenji bejn din il-ġenerazzjoni u bejn nies li vilifikawh u rredikolawh u żiffjettaw bih fil-kruċifissjoni tiegħu illum għadu ħaj. Il-qabar ma setax iżommu u l-edewa tiegħu ma jistgħux jeqirduh. Jinsab fl-ogħla quċċata tal-glorja smewitija, ipproklamatu vindikat minn Alla l-Missier innifsu, magħruf u meqjum mill-anġli, adurat u abdut mill-bnedmin, l-infidili u d-demonji jibżgħu minnu għax ma jistgħux jħarbu l-fatt li wassit irxu xtat il-mulej u s-salvatur tad-dinja. Ma jistgħux jħarbu il-fatt, fatt kbir, fatt grandjuż, jistgħu jinnegawh, jistgħu jiġduh, però l-evidenza hija hemmhekk, evidenza qawwija immensament. Il-fatt li wassit irxu xtat li qalb il-mewt, qalb il-qabar, qalb ix-xitan, qalb id-dnub tagħna u s-salvatur tad-dinja. Il-Samaritani meta ltaqgħu miegħu, il-mara li introduċiethom miegħu qalu issa nafu li dan huwa s-salvatur tad-dinja. Aktar minn hekk dan huwa s-salvatur tiegħi. Dan huwa s-salvatur tiegħek jekk inti fiduċja sempliċi ersaqt lejh u x'vera bħalma resqu l-midinbin fi żmienhom, fi żmienu irċevew minn għandu akkoljenza sabiħa, maħfra u x'vera. Ġesu ta' Nazaret, il-bniedem inkomparabbli. Il-bniedem illi storikament iva illum ħadd ma jiġħad li da Ġesu ta' Nazaret verament għex fostna fuq l-art, verament għamel dak il-ħwejjeġ li huma rrekordjati dwaru, illi għex prattikament kważi ħajtu kollha sempliċi ma strudaxxa ma' Giuseppi f'umiltà issa huwa glorifikat u eżaltat. Alla l-Missier innifsu irid illi jkun pubblikament magħruf minn kulħadd, illi jkun magnifikat, imsebbaħ, obdut. Ġesu nnifsu qal issa kull seta fis-sema u fl-art hija mogħtija lili. Ġesu ta' bil-ħaq huwa inkomparabbli. Il-mod kif tkellem bellaħ in-nies meta kienu jisimgħuh u għadu jbellaħ lilna wkoll. Il-faxxinu illi joħloq fil-qalb umana dan Ġesu ta' Nazaret huwa proprjament il-Salvatur illi neħtieġu li għandna bżonn u nafu li huwa kompletament kwalifikat biex iva jagħtina mhux biss ħelsien mill-ħtija, mill-kundanna u mid-dnub, imma jagħtina sinifikat għall-ħajja. Jagħtina futur. Jagħtina tama ġenwina. Ġesu glorifikat u eżaltat. Ġesu ħaj illum. Ġesu huwa l-aktar personaġġ rilevanti għalija u għalik. Bil ma tkunx taf dwar Giulio Cesare, dwar Shakespeare u dwar Leo Tolstoj li ma importax. Imma tkun l-akbar traċedja jekk inti tibqa' ma ssirx taf b'mod personali, b'mod ħaj, b'mod vitali lil Ġesu ta' Nazaret. Għaliex Ġesu nnifsu jgħid illi dawk kollha li jisimgħu leħni. Dawna u jobdu kelmti dawn jgħaddu mill-mewt għall-ħajja. Ma jkunux ikkundannati, jkunu għaddew mill-mewt għall-ħajja. U allura tajjeb illum nikkonsidraw din il-rivoluzzjoni tal-imħabba illi Ġesu ta' Nazaret introduċa fid-dinja u nnifsu ħabbara bħala s-salt natalla u x'vera. Ġesu
illi huwa il-rivoluzzjonarju. Ġesu illi refera lil nifsu bħala is-sit, il-kurjos, il-mgħallem suprem. U aħna nafu jekk hemm xi ħadd suprem huwa Alla nnifsu. Il-premju għal tbatijiet ta' ruħu, l-fatt li Ġesu ġie fid-dinja prattikament biex fil-milja ta' żmien jagħta ħajtu bħala sakrifiċċju minħabba ħtijietna biex ħtijietna jiġu kkanċellati, jiġu imwarba, jiġu nullifikati u aħna jkollna tul aċċess dirett għand Alla mingħajr biża' jew twerwir. Ġesu li ġie biex appuntu isalvana. Issa da Ġesu huwa msebbaħ u mod ġieħ prinċipalment b'dawn il-modi li se nsemmi. Ġesu li darba kien umiljat fostna li għex fostna bħala mastru daxxa, xejn speċjali. Għaw impjiegi jarġa' aktar baxxi minn mastru daxxa, impjiegi aktar għolja, però kien u frattant da Ġesu Alla jridna illi narfuh bħalma hu ta' bilħaq, bħalma xandar u lilu nnifsu il-Salvatur tal-bnedmin. Il-Missier innifsu glorifikaħ. Ġesu lejn tmiem ħajtu, infatti lejliet il-passjoni tiegħu, li l-Missier talbu u Missier issa igglorifikani bl-istess glorja li kelli miegħek minn qabel ma nħalqet id-dinja. Ġesu konxju li hu tal-istess natura mal-Missier u l-Ispiritu Santu jixtieq li issa jkun glorifikat. U Alla beda jigglorifikah propjament meta qajmu minn bejn l-imwiet. Mat-tielet jum qajmu minn bejn l-imwiet. Ekku Pietru wkoll fil-priedka tiegħu jgħid li dan l-bniedem merħi skont il-pjan determinat u tarif minn qabel tal-Alla. Intom sammartuh ma' salib. Bidejn nies bla liġu tiltuh. Imma Alla qajmu billi temm il-weġgħat tal-mewt għax kien impossibbli għalih li jinżamm minna. Kien impossibbli għal Ġesu li jinżamm mejjed. Għaliex għax huwa s-sit ta' kull ħajja. Ġesu qal jien huwa it-triq, il-verità u x'iżjed il-ħajja. Jien il-ħajja. Il-ħajja kwalunkwe ħajja. Il-ħajja tal-anġli, il-ħajja tal-annimali, il-ħajja tal-bnedmin, il-ħajja ta' kulħadd. U s-sors, lajn ta' kull ħajja. U allura kien impossibbli illi l-mewt iżommu taħt il-granfi tagħha. Alla iridna illi insebħuh u narfuh billi qajmu bell-imwiet u għarfu bħala il-feddej li għala lotja tal-Ispiritu Santu. Jekk kellna bżonn xi ħaġa minn għand Alla kienet il-ħajja. Aħna konna mifrudin minn Alla, konna isseparati minnu, Ġesu għala lotja insuperabbli tal-Ispiritu Santu. Meta bagħat l-Ispiritu Santu ta' il-ħajja lin-niesu. Lotja tal-Ispiritu Santu li Ġesu tkellem dwar anke matul il-ministeru tiegħu. Darba meta attenda il-festa tal-Erejjex f'Ġerusalem, fl-aħħar jum tal-festa, il-jum il-kbir tal-festa, Ġesu qam bil-wieqfa u għajed bil-qal jekk xi ħadd għandu laġġ ħajġi għandu jixrob. Bliema awtorità. Min int biex tajt li biex wieħed ikun sodisfatt fil-ħajja tiegħu u jkun ta' bilħaq kuntent u li jgawdi sinifikat. Jekk xatt għandu dan l-aġġ ħajġi għandi u jixrob. Mijemmen fija bħalma qalet l-Iskrittura mill-font ta' ġewwa fih se jgelglu xmajjar ta' ilma ħaj. U l-awtur Ġwanni jispjegalna x'kien qed jgħid biha din. Igelglu xmajjar ta' ilma ħaj. Da qalu dwar l-Ispiritu Santu li kellhom jirċievu dawk li jemmnu fih. Għax l-Ispiritu kien għadu ma ngħatax peress li Ġesu kien għadu mhuwiex glorifikat. Ġesu kien glorifikat mal-qawmien tiegħu u allura iva għala l-Ispiritu għala lotja tal-Ispiritu Santu. Meta ltaqa' mad-dixxipli wara l-qawmien tiegħu nefaħ fuqhom għalihom irċievu l-Ispiritu Santu. Diġà tom il-garanzija li iva se jasal dak il-jum aħna nsejħulu Pentekoste, 50 meta l-Ispiritu Santu niżel fuq
il-ftit fidili li Ġesu kellu u hemmhekk inbdiet il-Knisja kif nafuha llum. Ġesu huwa imsebbaħ billi illum narfuh bħala dak li għandu il-potenza, għandu l-awtorità imqar fuq il-mewt u fuq l-edewa kollha tiegħu. Matul mis-sewr tiegħu Ġesu urina kemm il-darba li għandu potenza fuq il-mewt. Sejħel Lazzar mill-qabar l-tifla ta' 12 sena ta' Ġajru, Ġesu sejħilha lura mill-mewt, il-tifel tal-armla ta' Najn u ħafna oħrajn li l-istorja tagħhom mhijiex irrakkuntata, però nafu l-Ġesu qajjem aktar minn 3. Tajjeb, dan Ġesu għamlu biex jurina, biex jagħtina evidenza li hu għandu ħakma fuq il-mewt. U l-aqwa prova ovvjament kien li hu innifsu irxoxta. Jiena rajt tajjeb jgħid ħajtu għan-naċ, għandi s-seta nagħtiha l-ħajti u għandi s-seta wkoll nerġa' noħodha. Dan il-kmandament jiena rċivejt minn għand missieri. Ġesu huwa il-sit suprem imqar fuq il-mewt. Jekk hemm xi ħaġa li tbeżżana u tfixkilna u forsi tinkwetana. U għal min ma jafx il-Ġesu għandu għalfejn jitwerwer mill-mewt. Frattant Ġesu jgħid illi lil Ġwanni jgħidlu tibżax jiena huwa l-ewwel u l-aħħar u jiena l-ħaj kont mejjed u ara jien issa ħaj għal dejjem ta' dejjem u għandi l-infietaħ tal-mewt u ta' Ħades. Għandu l-awtorità fuq il-mewt u fuq il-post tal-mejtin. U ġoħi allura min hu il-ġenna u l-infern dan huwa skont ir-rieda ta' Ġesu Kristu. Alla ridna illi nigglorifikaw il-Ġesu. Għaliex l-Ispiritu Santu nnifsu wkoll jixhed dwaru. L-Ispiritu Santu kien mibgħut mis-sema biex ikun xut flimkien magħna l-bnedmin li nafuh il-Ġesu. Jixhed illi Ġesu huwa il-qaddis tagħna. Ġesu huwa il-feddej, is-Salvatur. Is-suġġett favorit tal-Ispiritu Santu huwa li jitkellem dwar Ġesu. Permezz tagħna li aħna irċivejna din l-aħbar it-tajba, illi tagħtina tama, l-Ispiritu Santu jixhed illi Ġesu huwa ta' bilħaq bin Alla l-ogħla. Fi Ġwanni 16 vers 14 Ġesu jgħid l-apostli propjament dan il-diskors. Jgħidilhom 16-14 jgħidilhom u se jigglorifika lili għax se jieħu minn tiegħi u se jirrapportah lilkom. Ix-xogħol tal-Ispiritu Santu huwa li jieħu minn dak li għandu Ġesu u jurih lina u aktar ma jurina dwar l-eċċellenza u l-preġ u l-sbuħija ta' Ġesu Kristu aktar insiru nħobbuh, aktar insiru attirati lejh. Finalment, Ġesu huwa glorifikat fil-ħajja tagħna s-segwaċi tiegħu. Konxi tagħha din li kif inġibu ruħna f'din id-dinja ma' nies oħra u bl-ubbidjenza tagħna u bil-lealtà tagħna lejh mingħajr kompromessi inkunu qegħdin nuruh li huwa ta' bilħaq is-sit li ħaqqu kull ubbidjenza, ħaqqu kull fedeltà, ħaqqu kull imħabba. Ġesu huwa glorifikat fil-ħajja tad-dixxipli tiegħu. Ġesu infatti talab u għadu jitlob għalina, però fil-Ġwanni 17 għandna talba pjuttost twila ta' Ġesu fejn jitlob għalih innifsu, jitlob għal dixxipli li kellu preżenti fil-kamra miegħu u jitlob ukoll għalina avolja konna għadha ma twelidniex talab għalina. U jgħid propjament hekk. Jiena għalihom nirrikjesta, qed nitlob għalihom. Ma nirrikjestax għad-dinja imma għal dawk li tajtni għax huma tiegħek. Il-Missieq qed jgħidlu inti tajtni nies partikolari u jien qed nitolbok għalihom. Ġesu b'imħabba speċjali lejn il-Bibja sejħilna l-arusa tiegħu, lejn in-nies mifdija tiegħu. Ġesu jitlob għalihom. Huma tiegħek u kull ħaġa li tiegħek, kull ħaġa tiegħi tiegħek
u tiegħek tiegħi u jien glorifikat fihom. Ġesu huwa msebbaħ, huwa muri bħala salvatur ta' dinjità, ta' majestà permezz tagħna. U minix iżgħet fid-dinja u frattant huma nfushom jinsabu fid-dinja u jien ġej għandek. Missier Qaddis, żommhom f'kelmtek l-isem li tajtni sabiex ikunu wieħed bħalma aħna wieħed. Il-mod kif nġibu anke fl-imkien f'dik l-unità u fl-armonija u kif aħna nġibu ruħna man-nies mitlufa bil-imħabba u bil-maħfra u bil-manswetudni, nkun qegħdin nigglorifikaw, nkun qegħdin nuru minu ta' bilħaq dan Ġesu ta' Nazaret. Aħna nitkellmu dwar l-umiljazzjoni ta' Ġesu, il-fatt li der fostna min għarfu, il-ftit għarfuh. U nifsu qal jien ma ġejtx biex inkun moqdi għalkemm kien ħaqqu kull qadi u servizz. Imma aktarx ġie biex jaqdi lilna u biex jagħti ħajtu bħala riskant, bħala ħlas, pagament biex aħna ninħelsu mill-jasar tad-dnub. Dik hija l-umiljazzjoni tiegħu, imma hemm ukoll l-eżaltazzjoni tiegħu. Ġifieri li huwa merfuħ, li huwa molli, li huwa moti l-ola pożizzjoni, l-ola grad ta' qima, ta' onur u ta' ġieħ. Din il-qagħda li fiha daħal. Din hija l-qagħda li fiha daħal wara illi qam minn bell imwiet. Ġesu miet mat-tielet jum qam minn bell imwiet u hemmhekk bdiet l-eżaltazzjoni tiegħu. U din iridu nifhmuha. Il għaliex bħalma Ġesu għadda mill-umiltà u mis-sofferenzi u mid-batijiet u anke mill-mewt, aħna membri ħajjin tiegħu iridu nagħmlu l-istess. L-ewwel l-umiljazzjoni imbagħad il-glorifikazzjoni tiegħu. Jekk ma nifhmuhiex din nitfixklu. Il għaliex din il-ħajja preżenti tagħna hija miżgħuda b'uġigħat, b'sofferenzi, b'diżappunti, b'frustrazzjonijiet, b'tbatijiet, mart u finalment mewt. Mal-mewt hemm il-glorifikazzjoni. Kif ġralu Ġesu, jiġri lilna. Xi ħaġa li l-disċipli li kienu sejrin lejn Emmaus kienu konfonduti u inkwetati għaliex ħasbu li Ġesu kellu jkun il-salvatur ta' Iżrael, però issa miet u indifen u allura t-tama tagħna sfrondat, spiċċat, ġiet fix-xejn. Frattant Ġesu jiltaqa' magħhom u kellimhom qabad il-konverzazzjoni magħhom f'Luqa 24 vers 25. U għallilhom, isimgħu ħadita, għallilhom o stupidi. U dewwiema fil-qalb, iddumu biex tifhmu. Aħna nies li ndumu biex nifhmu. Ma forsi bir-repetizzjoni u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu finalment id-dawl li beġbex fuqna. O stupidu dewwiema fil-qalb biex temnu f'kull ma qalu l-profeti. Ġesu għallhom għandkom il-Bibja. U m'intomx tifhmuha. Kif jista' jkun? Meta l-Bibja tkellmet ċar, ma ħtieġlux il-Kristu jbati tal-ħwejjeġ u imbagħad jidħol fil-glorja tiegħu. Emmi, il-pjan Alla kien li l-Messija tiegħu l-ewwel ibati. Kif diġà nafu li jagħmel, imbagħad jidħol fil-glorja tiegħu. Beda minn Mosew il-profeti kollha fissrilhom fl-Iskritturi kollha il-ħwejjeġ dwaru nnifsu. Għaliex il-Bibja kollha titkellem dwar Ġesu Kristu. Hija suġġett dwaru u jekk hemm xi ħaġa li hija ċar il-fatt li Ġesu kellu jbati imbagħad jidħol fil-glorja tiegħu. U li ma isiex bħala ħaġa misruqa li jkun magħdud bħala Alla, frattant battallu nnifsu, xejlu nnifsu, instab bħala bniedem bħala bniedem serf għaddej. Il-kelma preċiża juża Pawlu, instab bħala l-sir fostna. Il-sir biex jagħmel ir-rieda tal-Alla għan-nom tagħna, għall-ġid tagħna. Bata, obda, sa fuq salib.
għalhekk kallu l-liħwis. U ta' isem li hu fuq kull isem. L-ewwel umiljazzjoni imbagħad l-esaltazzjoni. Ta' isem li hu fuq kull isem biex għall-isem ta' Ġesu appuntu tiltewa kull il-koppa huwa tajjeb, huwa tajb illi minn dal-omor qasir tiegħek tilwi l-irkoppa lejn Ġesu Kristu. Jekk ma tilwijiex f'dal-omor tiegħek bi gratitudni u bil-ferħ u b'fiduċja fih, ikollok tilwija fl-eternità. U tarfu bħala s-sit, ikun bħala s-sit li jikkundannak. Alla batlek id-dawl u intalaq tajnejk għad-dawl. Kienu għad-dawl tad-dinja Ġesu. Jemmen fija memxiex aktar fid-dlam imma jkollu d-dawl tal-ħajja. U allura dinija il-manjera kif Alla qed jitratta magħna. Bħalma Ġesu kien umiljat, issa huwa eżaltat. Huwa molli. Hekk ukoll aħna. Ġesu tqajjem il-mewt, il-qawmin glorjuż tiegħu kien l-ewwel pass, jew ħanidu l-ewwel stadju fl-eżaltazzjoni tiegħu. Ġesu nnifsu profetizza kemm il-darba u difatti għamilha tant ħajdu hekk irriskja kollox meta ripetutament matul ħajtu. Qal kemm il-darba illi hu se jkun tradut, se jkun mislub u mat-tielet jum jerġa' jqum. U kif ma ġarax hekk, allura l-kredibilità ta' Ġesu taqa' mal-art, vera? U frattant insibu ħafna minn dawn il-bassirit tiegħu. Waħda minnhom qaret ilejn lejn Ġerusalemm u se jitwettaq kull ma nkiteb permezz tal-profeti dwar bin il-bniedem, jew dwar jiġifieri. Għax se jkun merħi fidej il-ġentili, se jkun imżebbla u insultat u jobsqulu u wara jkunu flaġellahu joqtluh, imma mat-tielet jum jerġa' jqum. Ġifieri Ġesu hawnhekk qiegħed jurina illi mhux biss kellu jmut imma kellu jkun eżaltat, kellu jitqajjem il-mewt u mhux hekk biss ukoll kellu jitla' fl-ogħla smewiet. Kemm il-darba qalilhom l-apostli jiena sejjer lura għand dak li batni. Ġejt fid-dinja, ġejt fid-dinja u se nirritorna lura minn fejn ġejt. Darba oħra jitkellem bħala dwaru nnifsu bħala il-ħobs ħaj li nżamm jienu għal-ħobs ħaj li nżilt mis-sema biex kun jiekol minnu jgħix għal dejjem. Mela Ġesu bħalma ġie fid-dinja reġa' lura għand il-missier l-ascensjoni tiegħu, it-tluħ fis-sema tiegħu, imma wkoll issa Ġesu huwa eżaltat fil-fatt illi huwa fuq il-leminija tal-missier u hemmhekk qiegħed mogħti l-ogħla ġieħ mill-anġli minn Alla il-missier innifsu. Il-fatt li qiegħed fuq l-leminija tal-missier sa tmiem dan iż-żmien preżenti. U x'qiegħed jagħmel fuq l-leminija tal-missier qiegħed jirrappreżentana. Qiegħed jirrappreżenta lilna li rebaħ għalih innifsu. Qiegħed ukoll jinterċiedi għalina. Qed jitlob għalina biex iva dawk kollha li taħ il-missier jiġu għandu u jinżammu sas-salvazzjoni eterna tagħhom. L-istorja umana fuq l-art se tikkonkludi mar-ritorn ta' Ġesu. Notaw li kollox jirrivolvi dwaru, kollox idur dwaru, kollox. Alla ħalaq il-bniedem malli il-bniedem waqa' fid-dnub x'għamel Alla wiegħed lil Ġesu li kellu jiġi. In-nisel tal-mara li kellu jisħaq ras is-serb. U l-profeti kull darba jagħtu aktar tarif, aktar informazzjoni dwar dan il-Messija fejn kellu jitwielet f'Bethlehem. Illi kien jitwiet minn verġni sorprendentament. Dal-profezziji kollha. U attwalment li ġie u għad jirritorna. U din għat-tama tal-Knisja ġvera, li Pawli sejħilha għat-tama mbierka, id-dera Alla l-kbir, is-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu. Ġwanni ddeskrivih bħala li s-sema qed jinfetaħ u wara żiemel abjad u fuqu riekab wieħed illi għandu isem miktub fuq koxteħ is-sit tas-sidien u s-sultan tas-slaten. U dawk miegħu huma msejħa maħbubin, magħżulin u fitili.
kemm hu tajjeb li tkun fuq in-naħa ta' Ġesu. Il-konkwistatur, ir-rebbieħ fuq il-mewt, dak illi dnubietna sammarhom mas-salib biex issa aħna nies liberi, nies ħielsa, nies emanċipati biex naqduh mingħajr biża' l-jiem kollha ta' ħajjitna. Ekku Ġesu għad jerġa' jiġi biex jiġġudika lill-bnedmin kollha. Tista' tiskartah, tista' taħarbu, tista' tinjoraħ, tista' tkellem dwar, tista' tidajbih. Ġesu għad jiġġudikak. Alla waqqaf jum li fih se jagħmel ġudizzju bil-bnedmin kollha. U ta' dan diġà ta' evidenza billi qajjem lil Ġesu minn bejn l-imwiet. Ġesu se jġudikak bi bniedem bħalek. Ma bniedem perfett. Ma bniedem perfett. Apertament u pubblikament Ġesu huwa mod it-titlu sit, il-kurjos, is-sit, il-mulej, għajda kif trid. Ġifieri li huwa il-possessur ta' kollox. Ta' kulħadd. Bir-raġun huwa magħruf u regolarment huwa msejjaħ hekk għaliex fl-eżaltazzjoni tiegħu huwa maħtur mill-missier biex ikun is-sit sovran fuq l-univers kollu. Mhux fuq il-pjaneta ċkejkna biss, fuq l-univers kollu. Għax kollu sar bih, xejn ma sar mingħajru milli sar, u allura Ġesu huwa il-possessur ta' kollox. Is-sit ta' kollox. Fil-pritka tiegħu Pietru jgħid propjament hekk. Għax mhux David li tala fis-smewwiet, imma hu nnifsu jgħid is-sit għal il-sidi poġġi fuq l-eminija tiegħi sa ma nqiegħed l-dewwa tiegħek mirfes għal saqajk. Alla qed jgħidu l-Ġesu. Poġġi fuq l-eminija tiegħi, l-dewwa kollha tiegħek xi darba titqiegħdu banketta għal saqajk. Sottomessi għalih. Għalhekk ħad tkun taf żgur id-dar ta' Iżrael kollha li Alla għamlu kemm sit kif ukoll Kristu dan Ġesu li intom sallabtu. Ġesu huwa wkoll mhux biss is-sit sovran fuq l-univers kollu, huwa sit fuq l-anġli u semgħu di fuq id-demonji wkoll. M'hemmx xi li d-demonji m'għandhomx x'jaqsmu. Meta d-demonji ltaqgħu miegħu twerru minnu fuq l-art. U għallulu x'għandna x'naqsmu miegħek, Ġesu bin Alla. X'għandna x'naqsmu miegħek. Tittorturanix qabel iż-żmien. Id-demonji jarfuh huma suġġetti wkoll għalih. Pietru jgħid li wara Ġesu tella lura fis-smewwiet l-anġli, il-prinċipati, is-setat, il-qawwiet, ġifieri l-anġli ta' kull forma, ta' kull għamla huma suġġetti għalih. Huma suġġetti għalih. Iva, huwa s-sit ukoll fuq il-bnedmin kollha. U allura huwa s-sit fuqi. Narġa' ngħid, sew jekk tarfu u sew jekk ma tarfux. Intiegħu. Però Bibja tgħid li fid-dar ta' Alla hemm reċipjenti għal ġieħ u reċipjenti għad diżonur ukoll. U allura tajjeb tkun taf inti x'jaqbillek tkun reċipjent għall-unur tal-Alla jew għad-diżunur tiegħu. Pietru fi pritka oħra jgħid li Ġesu huwa sit kulħadd. Jgħidha ċaru tont, huwa sit kulħadd, kemm tal-ħajjin kif ukoll tal-mejtin. Ġifieri kemm hawn u kemm in-naħa l-oħra Ġesu huwa sitek. Huwa sit tal-ħajjin u tal-mejtin. Ġesu huwa sit biex jagħti s-salvazzjoni u din sabiħa. Jagħti s-salvazzjoni tiegħu lil kull min isejjaħlu fis-sewwa. Kull min bindiema, b'soba fil-qalb, isejjaħlu lil Ġesu, jinvoka lill-ismu, idur lejh, fiduċja sempliċi. Fiduċja sempliċi, m'hemmx għalfejn ħafna tarif, l-istorja ta' Ġesu tafa, taf li ġi fid-dinja biex ikun is-Salvatur, x'se jkun ir-rispons tiegħek. Ir-rispons tiegħek Pawlu jgħid fil-Rumani 10 vers 12. M'hemmx distinzjoni bejn Ludi u Grek, tista' tkun ġej minn paganizmu sfrenat, tista' tkun ġej minn familja reliġjuża, super reliġjuża.
inċent u x'inhu l-passat tiegħek ma jimpurtax. M'hemmx distinzjoni bejn Ludi u Grieg. Għax l-istess sit huwa sit kulħadd għani, sinjur, ġenerus immensament lejn dawk kollha li jinvokawh. Għax kulħadd kwalunkwe li jinvoka isem is-sit se jkun salvat. Tal-qalb iddur lejn Kristu u tarfu bħalmu tassew. Is-sit glorifikat. Dak li Alla għandu l-ikbar pjaċir bih. Pawli jgħid, inti tkun salvat. Inti tkun liberat mill-ħtija u l-kundanna tat-tnub. Ġesu għandu l-awtorità illi jagħtihad il-ħajja. Mhux minni jonqos, mhux minnek jonqos, bir-rieda tiegħek x'iddeċidi li tagħmel inti, le. Aħna ninsabu għal ħnina tiegħu. Però l-ħnina tiegħu hija profuża. Il-ħnina tiegħu Ġesu joffriha lil kulħadd, ejja għandi intom il-koll li intom imtaqlin u mobbijin. Kull min iħoss il-pis tad-dnub li qed jitħannu ruħu u qiegħed jafġu jista' jdawwar ħarstu lejn Ġesu. Mqar f'Iżajija jgħid, duru lejja u tkunu salvati truf kollha tal-art għax jien Alla m'hemmx ieħor ħliefi. Kull min idur lejn Ġesu, idur lejn lejh appuntu il għaliex Ġesu jagħtih il-grazzja li jdur lejh. Xi ħaġa forsi sorprendenti immensament fi-Ġwanni 17 meta Ġesu beda jitlob lill-missier. Allu inti tajtni, ismaħħa din, inti tajtni l-awtorità fuq l-umanità kollha. Alla ta' lil Ġesu awtorità fuq l-umanità kollha. Fuq il-bnedmin kollha. Għaliex taħdi l-awtorità sabiex lil kull min tajt lilu jagħtihom il-ħajja eterna. Alla ta' nies maħbuba lil Ġesu biex Ġesu jagħtihom il-ħajja eterna. Id-destin etern tagħna jiddependi fuq Ġesu Kristu. Dur lejh bla dewmien. Il-għaliex huwa l-uniku tama. Ebda isem ieħor mod ħassema li bih nistgħu nkunu salvati. Qegħdin narfuh il-Ġesu bħalma irridna narfuh Alla l-missier. Mhux Ġesu vintat għal konvenjenza tiegħek. Kif penġiħint, kif joġob lilek. Imma Ġesu kif pritkaw l-apostli. Tgħidli ma kif pritkaw l-apostli? Il-patt il-ġdid jurik 100%. Hemmu Ġesu, il-ġenwin, għax Ġesu folot għaw kemm trid għaw. Kemm trid. Kulħadd għandu l-idea tiegħu, le. Ġesu il-ġenwin, Ġesu reali. Ġesu mibgħut minn Alla. U ma jistax nikkontentaw biss b'fidi sempliċement intellettwali. Illi ħad ismajta. Ħad tifhem u tibqa' sejra għal triqtek. Le. Ja fidi ħajja, hija fiduċja illi torbotna ma' Ġesu u tatina l-enerġija biex aħna nitalmu inħobbuh u nservuh tul ħajjitna kollha. F'sottomissjoni ħinja lejh, sottomissjoni ferħana. Jiena rrid inkun taħtu u rridu li kmandali ħajti f'kull aspett tagħha. Il għaliex hekk u xieraq. U s-sit jiena s-serf. U dik ir-relazzjoni tirriżulta tissarraf f'ħajja eterna. Min issa għal tul l-eternità kollha. Halleluja. Amen.